Aktar minn 11 miljun u 700,000 euro tqasmu f'pagamenti ta' benefiċċji fost 7,569 persuna. Ras ar ras daw kollha li s'issa tħallsu l-benefiċċji soċjali irċivew medja ta' 1,446 euro f'għajnuna. Fi-stqarrija l-Ministeru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali ħabbar li dan huwa 9 proċess ta' ħlas minn meta faqqet il-pandemija. Dan il-ħlas kien jinkludi fih 1,108,000 euro f'kontribuzzjonijiet tas-Sigurtà Soċjali. 5,991 persuna irċevew il-benefiċċju tal-ġenituri, jew dak mediku, jew inkella tad-diżabilità. Għaldaqstant b'daw l-iskemi u bl-iskemi tal-Multenterprise ġew salvati mal-100,000 impjieg. Il-Ministru Michael Falzon qal li b'mod ġenerali komplet ix-xejra ta' dawn l-aħħar 4 ġimgħat fejn iż-żieda fin-numru ta' applikanti l-ġodda qiegħda dejjem tonqos, inkluż anki għall-benefiċċju tal-qatt. Dan hekk kif qed jiżdied in-numru ta' dawk li qed iwaqqfu l-ħlas tal-benefiċċji u jirritornaw għax-xogħol fejn dawn issa laħqu l-562. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.